Tajb naqraw mill-ittra l-Ebrej, kapitlu 13, minn vers 7 sa 14. Ok, ħanaqra mill-traduzzjoni li xi drabi kalla jritat nipublikaw. Sewa b'attenzjoni dan il-kliem ta' twissija. Ftakru fil-mexxejja tagħkom li kelmukom kelmet Alla, ikkonsidraw ir-riżultat tal-imġiba tagħhom u imitaw il-fidi tagħhom. Ġesu Kristu l-istess il-bieraħ u llum u għaddejja. Tinġarrux lawnu lin b'talim varju u stramp. Għaxu tajjeb għal qalb li tkun invigorata jew imsaħħa bil-grazzja, mhux blikel, li bih xejn ma swielhom dawk hekk okkupati. Aħna għan-nartal li minnu dawk li jaqdu fit-tabernaklu m'għandhomx qed jieklu. Għax id-demm tal-annimali offrut għad-nubiet u mdaħħal fis-santwarju permezz tas-sommu saċerdot. Ma l-itzma ta' dawn huma maħruq għal kollox barra mill-kamp. Għal daqstant Ġesu wkoll, sabiex iqaddes il-poplu permezz ta' demmu stess, bata barra mix-xadba. Allura noħorġu lejh barra mill-kamp u nġorru it-tajjir tiegħu. Għax hawn m'għandniex belt li tibqa', iżda qed infittxu dik li għad trid tiġi. Amen. Perikli nasses u tiġrib minnu ma għaddejt sissa, il-grazzja li waslitni sawn twassalni wkoll id-dar. Hekk kiteb John Newton 300 sen ilu, hekk inkantaw aħna għaliex nemnu iva li għalkemm il-grazzja t'Alla trid tkun biex twassalna fid-dar, biex twassalna fid-destinazzjoni. Maħtura għalina frattant Alla jafżana, jagħmilina ċara illi matul il-mogħdija hemm ħafna perikli u nases u tentazzjonijiet varji li aħna ta' bnedmin li aħna maħluqin fi xbija Alla, Alla qed jappellalna biex infittxu nevitaw, biex ma nqabdux fihom. Litra li kien ħasbuha l-epistola lill-Ebrej, infatti hija twissija waħda kollha kemm hi biex aħna naħarbu l-ikbar nassa li nistgħu naqabdu fiha, l-apostasija. Nies apostati huma dawk in-nies li għalkemm semgħu il-verità tal-Evanġelju u wkoll imxew fiha għal xi żmien, xi darba oħra għal diversi raġunijiet jabbandunaw dik il-verità u jerġgħu lura fil-ħmieġ tad-dinja kif qal Apostlu Pietru jagħmlu bħal kelb illi idur lura l-vomtu tiegħu. Jew bħal ħanżira l-maħsula li terġa' lura biex titmiegħek fit-tajn. Dik hija l-nassa l-iktar perniċjuża, l-iktar kattiva li nistgħu nqabdu fiha. Meta nitkellmu dwar nases, il-ġurdien jidħol fin-nassa għax iritu. Per hemm xi ħaġa li tħajru. Hemm il-ġobna fin-nassa. Tajjeb? U l-istess ħaġa aħna illi fina hemm diversi passjonijiet. Bibja tajt li aħna laħam u ninġibdu faċilment mill-seduzzjonijiet tad-dinja, bibja tafżana biex noqogħdu attenti tagħna nfusna. Irridu ngħinu l-xulxin, però l-ewwel qed iridu noqogħdu attenti għalina nfusna li ma morrux ninqabdu f'dawn il-nasses li huma kotrana, mhix xi waħda l-awlin fula f'qara, imma huma tant komuni għalina il-bnedmin. Għalina li l-mulej qabbadna din it-triq dejqa li twassal għal-ħajja, frattant nafu li fija il-nasses tagħha. Dak li nkantaw aħna, grazzi tal-ħaġib u xieħlew u dill-istrofa, inkantaw għax nemnu li ekku. Il-tama tagħna hija, il-fiduċja tagħna hija qawwija, nemnu li Alla huwa fidil, però Alla jaħdem permezz ta' twissijiet tiegħu. Aħna miżmumin jew massa bil-qawwa t'Alla permezz tal-fidi għas-salvazzjoni li għad tidher fl-aħħar waqt. Permezz tal-fidi. Irridu nkomplu fil-fidi. Tajjeb?
Alla jippreżentana quddiemu bla teba, bla għajb u bla makkja. Tajjeb, jekk kemm il-darba tkomplu fil-fidi, jgħidilna l-Apostlu Pawlu. Kristjani ġenwini, Kristjani illi verament huma mwilda mill-Ispirtu t'Alla, difatti ikomplu fil-fidi. Ikomplu fil-fidi. Ikomplu fil-fidi il għaliex jiedu bis-serjetà, jiedu bl-akbar serjetà it-twissijiet t'Alla. U allura ma jinqabdux f'dawn in-nasses. Il-nassa tal-apostasija litra l-lut tenfasizza ħafna. U tgħidilna anzi li rridu noqogħdu attenti li ma mmorrux b'xi mod nittwarbu mill-kelma tal-Vanġelu li aħna smajna. Jew tant nittraskurawha illi nħalluha tiżloq ilna minna. Illum se nsemmu minn dan il-qari li qrajna tliet nases. Tliet nases partikolari tajjeb illi qegħdin hemmhekk ukoll u Alla jridna li nkunu konxi tagħhom sabiex ma nersqux qrib tagħhom. L-ewwel in-nassa ta' fidi fi bniedem bħalek. In-nassa ta' fidi fi bniedem jew bnedmin bħalek. Tkellimna millux dwar l-importanza ta' mexxejja fil-Knisja. Bħal kull soċjetà tajjeb il-bnedmin iridu xi ħadd li jmexxihom. Alla wkoll fl-erf tiegħu ħatar il-kongregazzjoni ġema ta' nies tiegħu ikollha il-presbiteri tagħha mexxejja tajjeb illi jiggwidawha, iwissuha, jgħalmuha il-kelma t'Alla. Però kemm huwa faċli illi flok ma nafdaw falla l-imbierek, insiru nafdaw fi bniedem bħalna. Dina ġrat minn kmieni. L-Apostlu Pawlu kiteb il-Korintin u għalilhom meta sar jaf li hemm il-partiti fil-Knisja, hemm il-piki u r-rivalità bejniethom, Pawlu għalilhom minu Pawlu? U minu Apollos? Ħlief ministri li bihom emmintu, jew aħjar ħlief għaddejja li bihom emmintu bħalma wkoll il-mulej tal-kull bniedem. Jien ħawilt, Apollos saqqa, Apollos baqa jibni, baqa iwetta il-ministeru li beda l-Apostlu Pawlu oriġinarjament, imma huwa Alla li kabbar. Għalhekk mela la min ħawel u la min isaqqi mhux xejn, iżda huwa Alla li kabbar. Dak li ħawel u dak li saqqi, Pawlu nnifsu qed jgħid mhuma xejn. Mhuma xejn. Il-fiduċja tagħkom trid tkun f'Ġesu Kristu. Illi huwa l-medjatur illi bih naslu għand Alla. U nkunu qegħdin nuru fidi infantili, fidi dajfa, meta aħna norbtuha ma' bniedem bħalna. Meta Iżajja jgħidilna tibqgħux tafdaw fil-bniedem. Li fim nifseh m'hemmx ħlief nifs. Għaliex hux jiswa. Jiġifieri rridu noqogħdu attenti. Vera hawnhekk jgħidilna ftakru fil-mexxija tagħkom li kellmukom kelmet Alla. Ikkonsidraw ir-riżultat tal-inġiba tagħhom, imitaw il-fidi tagħhom. Per ikompli biex jgħidilna araw daqsxejn, Ġesu Kristu għall-istess il-bieraħ, illum u għal dejjem. Kemm dak kontrast qawwi, il-mexxejja tajbin kemm ma tajbin kapaċi jiżbaljaw u kapaċi wkoll jiddiżappuntawk. Ħafna Kristjani jaqgħu f'dan l-iżball. Jorbtu l-fidi tagħhom ma' bniedem, jista' jkun pastor, jista' jkun u minnu le. Xi ħadd qal illi predikatur tajjeb tisimgħu, tinsa x'jismu u jurik il-Ġesu. Aħna biss għodda f'idej Alla. Vuċi li bija Alla jindirizzakom. Iva rridu attenti din il-nassa illi faċilment pasta jinqabad f'xi erezija jew f'xi skandlu. U inti li inti marbut miegħu taqa' miegħu.
Idu naslu f'dik il-pożizzjoni illi ngħidu fil-qalb tagħna jiġri x'jiġri naħat ieħor. Jien ħanibqa' bħarsti fissa fuq Ġesu li huwa l-istess il-bieraħ, illum u għal dejjem. Ma' Ġesu Kristu taf fejn int, taf fiex tinstab. Ma' bniedem bħalek. L-aqwa bniedem appart minn Ġesu Kristu. Tajjeb? Ġesu qal mhux biss huwa profeta, huwa akbar minn profeta. Kien jgħid għal Ġwan il-Battista, akbar minn profeta qal. Però kif huwa deskritt fil-Bibja? Kien hemm raġel mibgħut minn Alla. Ġwan il-Battista li Ġesu rikmanda bħala l-ogħla profeta, aktar minn profeta, raġel mibgħut minn Alla. Nodu attenti illi ma nagħmlux idoli minn nies tad-demm u l-laħam bħalna. Jekk nagħmlu hekk, inkunu qegħdin nitlu f'nassa sottili, però hemmhekk qiegħda. Ġesu waħdu huwa l-kontemporanju. Mexxejja li mxejt magħhom u f'sottomissjoni għalihom għal xi snin għadha tfittxhom ma ssibhomx. Għaliex? Illa għaliex aħna bħal kulħadd ħammutu. Però Ġesu Kristu huwa l-istess, il-bieraħ illum u għal dejjem. Allura il-xewqa tagħna għandha tkun bħal dawk il-Griegi msemmin fi Ġwan 12 illi marru fuq Filippu u qalulu nixtiequ naraw il-Ġesu. Filippu u Indri imbagħad ħaduhom ma' Ġesu. Dak huwa r-rwol ta' kwalunkwe mexxej tal-galbu, mexxej ta' stoffa. Li l-nies joħodhom ma' Ġesu. Mhux iżommhom għalih, intom in-nies tiegħi, aħna l-koll in-nies tagħna. Iddu attenti minn din il-nassa. Ġesu l-kontemporanju u waħdu huwa immutabbli, ġifi ma jinbidilx fin-natura tiegħu. Il-bniedem jola u jinżel dajjef, iżjed dajjef, inqas dajjef, tajjeb, però Ġesu l-istess fin-natura tiegħu, l-istess filan tiegħu u l-rabta primarja tiegħek, ir-rabta ewlenija tiegħek għandha tkun miegħu. Miegħu. U r-ras. Aħna membri tal-istess ġisem. Ġesu huwa l-istess ukoll fil-patt tiegħu. Naġa ngħid bexxej jista' jiddiżappuntak, ikollok x'raġun jew le dik kwistjoni oħra, però jista' jiddiżappuntak, però Ġesu ċertament iżomm il-patt tiegħu miegħek. U x'pattu dan li jaħfirlek nubietek u iwaslek sal-dar tal-missier. Xi ħud jużaw dan il-vers sabiħ. Ġesu Kristu l-istess il-bieraħ u llum u għal dejjem jużaw bħalli kieku biex jgħidulna li qed tara Ġesu li għamel mirakli fi żmien u meta kien f'Iżrael, tajjeb, u allura għandu u jibqa' jagħmel mirakli llum. Din ngħidilha teoloġija tad-dilettanti. Il għaliex il-vers mhux qed jgħid assolutament xejn hekk. Jekk taqrah b'attenzjoni qed jgħid Ġesu Kristu l-istess il-bieraħ u llum u għal dejjem. Ġesu jibqa' l-istess. Mhux l-emil tiegħu jibqa' l-istess. Ma nistax nippretendu li dak li jagħmel 2000 sen ilu, tajjeb, għax immultiplika l-ħobs, għax twilet minn verġni, għax għamel belli mwiet, ħajbqa' jagħmel dan l-istess affarijiet illum. Mi juża dal-vers għadha l-iskop qiegħed juri kemm m'għandux juri bħala evidenza illi Alla għadu jagħmel il-mirakli li kien jagħmel fi żmien Ġesu u l-Apostli tiegħu. U dan huwa evidenti aktar u aktar meta jipproporunna biex naraw il-mirakli li qegħdin iseħħu. Li huma mirakli xejn, huma mirakli ta' parsi, huma mirakli finta, huma mirakli ta' ċajt. Li iwaqqgħu għaż-żuffjett il-qawwa tal-Evanġelju li huwa diġà ikkonfermat u diġà ratifikat bruxmata mirakli. Bruxmata mirakli li għamel Ġesu u l-Apostli tiegħu. U allura
din il-kwistjoni nistgħu nħalluha hemmhekk. Ngħaddu għat-tieni nassa illi rridu noqogħdu attenti għalija. In-nassa ta' tagħlim non bibliku u anti-bibliku. Aħna msejħa biex nisimgħu l-leħen ta' Kristu u nieqfu hemmhekk. Frattant, ħafna naċ fil-merħa ta' Kristu jagħtu widen għal il-leħna u sereni oħra. Jakkomodaw fis-sistema tagħhom, fit-twemmin tagħhom tagħlim non bibliku. Tagħlim illi huma jaħsbu illi jgħodduh bħala tagħlim veru, però mhux fil-Bibbja. Tajjeb, pereżempju, isemmulek l-Anġlu Rafael, jew l-Anġlu, però mnejn ġabu għadin, ma mit-tradizzjoni l-udija. Huwa tagħlim non bibliku. Mhuwiex fl-iskrittura, mhux bil-fors huwa kontra l-iskrittura, però għar minn hekk huwa meta huwa tagħlim anti-bibliku. Tagħlim li jikkontradixxi l-iskrittura huwa wisqar. Però iż-żewġ tipi ta' tagħlim huma kundannati fl-iskrittura. Vers 9 jgħidilna tinġarrux l-hawn u l-in b'tagħlim varju u stramp. Ma jgħidilniex x'inhu fid-dettall, ħallija ġenerali apposta għaliex f'kulturi, fi żminijiet differenti tat-tagħlim huwa jiġi minn diversi sorsi. Tajjeb? Tagħlim varju u stramp. U x'inhu qed jgħidilna oqgħodu attenti li ma tkunux influenzati minnu għax huwa tajjeb għal qalb li tkun invigorata bil-grazzja, mhux bl-ikel, li bih xemma swilhom dawk hekk okkupati. Tagħlim non bibliku u anti-bibliku. Per eżempju, tagħlim illi fenna fina il-mexxija tal-Knisja għandhom jilbsu ċertu vestwar, ċertu l-bies partikolari biex jingħarfu minn ħadd ieħor. Tajjeb? Komuni ħafna fil-Knisja Kattolika, fil-Knisja Anglikana, eċċetera. Tajjeb? Tgħid daqshekk x'fija? Well, l-Iskrittura tgħidilna biex jisirek? Le. Le. Jgħidu ma mhux kontra l-Iskrittura, le. Kwalunkwe tagħlim varju u stramp għaliex għax mhuwiex inkluż fir-rivelazzjoni divina, mhuwiex mgħallem partikolarment u speċifikament fil-Bibbja imqazza. Rridu noqogħdu attenti għalih dak huwa ġobon li m'għandniex nersqu lejh għaliex huwa ġobon valenus sa jaqbdek fin-nassa ta' li jivvalenalek moħħok. Tagħlim li mhuwiex minn Alla jivvalenalek moħħok. Jekk ta' bilħaq nemnu fil-prinċipju sola skriptura bħalma kien jagħmel Ġesu Kristu, kull darba li resqulu kontroversja fuq id-divorzju, fuq seba' u dalam ixini, Ġesu biex jgħallimna dal-prinċipju, kull darba jgħidulhom ma x'taqraw fl-iskrittura, x'qalilkom Mosè. Right? Ġesu seta' weġġiba, wieġeb kollunkom mistaqsija bl-awtorità tiegħu nnifsu, però rrid jgħallimna dal-prinċipju. Dak li hu miktub ħanimxu fuqu, jekk mhuwiex miktub jaqa' ta' dit-tikketta. Tagħlim varju u stramp illi aħna għandna noqogħdu attenti kontra tiegħu. L-istandard tagħna bħala tagħlim huwa immensament meta ngħidu li aħna insegwu tagħlim tal-Iskrittura mqazza qed ngħidu xi ħaġa l-aħwa. Qed ngħidu xi ħaġa. L-Iskrittura mqazza tgħidilna li għandna nkunu perfetti bħalma missierkom fis-smewwiet huwa perfett. Vera? Huwa tagħlim all immensament, però llum il-ġurnata il-patt il-ġdid jagħmilha ċara li tat-tagħlim m'għandux x'jaqsam ma' ċerimonji u ritwali u jiem qaddisa u formalitajiet li kienu tant komuni fil-patt il-qadim, vera? Fil-patt il-qadim hekk taqrah, kellhom is-saċerdozju, kellhom it-tempju, kellhom is-sinagoga, kellhom diversi festi matul is-sena. Kienet ħanejdu hekk reliġjon viżibbli li tara. Illum il-ġurnata Alla jridna issa illi l-iben eternità huwa rivelat lilna. Alla jridna illi nisimgħu minnu, illi nħarsu lejh. Dan hu ibn il-maħbub,
li bih jinnitaxxaq isimgħu lilu. Isimgħu lilu. Tajjeb, allura anke jekk aħna nħarsu lejn l-istorja tal-Knisja. 20 seklu sħaħ għaddew vera minn Pentekoste. 20 sena sħaħ. 20 seklu sħaħ. Naraw kemm il-Knisja hawnhekk żbaljat. Dan din nassa ta' tagħlim non bibliku. U għafset fuq dak li huwa viżibbli. Aktarx milli nifmu napprezzaw. Illi din hija mixja bil-fidi ma' Kristu. Bil-fidi. Ma nix għalfejn krozzi, ma nix għalfejn props biex jgħinuna. Tajjeb, però taraw kemm hija qawwija d-domanda għatuna xi ħaġa biex narawha. Kif żviluppaw l-istatu, kif ġew introdottu fil-knejjes, ovvjament in-nies iridu jaraw xi ħaġa. Iridu jaraw xi ħaġa. Il-traċedja hi meta Kristjan jiġi sedott b'dottrina falsa illi allura tagħmlu ineffettiv. Meta inti qed tħaddan dottrina falsa, issir ineffettiv bħala dixxiplu, titlef il-ferħ tiegħek, titlef il-premju tiegħek u titlef ukoll it-testimonjanza tiegħek. Ma jistax tgħid li jiena miexi fedelment ma' Ġesu Kristu meta qed tirċievi tagħlim illi Ġesu jikkundannah. Tista' tiġri l-aħbadina, tista' tiġri anke fost knejjes Kristjani bħal miegħi. L-Apostol Pawlu kiteb littra lil diversi knejjes fil-Galazja, fil-bidu tal-littra jgħidilhom jiena qed nistaġeb kif hekk malaj tbettu minn dak li sejħilkom fil-grazzja ta' Kristu għal evanġelju ieħor. Tista' tkun iktar serja minn hekk? Li għandek il-Vanġelu u dan il-Vanġelu tħassfu, tibdlu. Il-problema tagħhom kienet illi ġew influenzati minn dak li aħna nsejħulhom Ġudajisti, tajjeb, illi qalulhom mhux bi Kristu biss, imma wkoll biċ-ċirkonċiżjoni u tridu tosservaw il-festi tal-Lut u dal-affarijiet kollha. Meta nisma' anke llum il-ġurnata illi hawn Kristjani evanġeliċi illi qed jitħajru jibdew josservaw il-festi tal-Lut. Tajjeb, di x'inhi? Hija ritorn għad-dellijiet. Meta l-ittra Ebrej qed tgħidilna li issa għandna r-realtà, għandna s-sustanza fi Kristu Ġesu, id-dellijiet għaddew. Id-dellijiet għaddew. Pawlu jkompli jgħidilhom m'hemmx Vanġelu ieħor, imma hemm xi wħud li qegħdin aħabtukom u jridu jaqilbu l-Evanġelu ta' Kristu. Għal daqshekk iridu noqogħdu attenti illi ma nilqgħux tagħlim varju u stramp. Il-Lut kellhom apparti l-Iskrittura, kellhom it-Talmud, kellhom il-Mixna, kellhom il-Gemara, diversi dokumenti, volumi sħaħ ta' dokumenti x'qalu r-rabbin tal-antik, tajjeb. Effettivament li ġara kien illi ibbażaw il-fidi tagħhom fuq dak it-tagħlim tat-Talmud, tal-Gemara, eċċetera, eċċetera, u l-Iskrittura ġarala ingħatat il-ġenb. Waħda mill-kontroversi kbar li Ġesu affronta l-mexxejjer reliġjużi ta' żmienu għalilhom intom warrabtu l-kelma tal-Alla biex tisħu fuq it-tradizzjonijiet tagħkom. U dejjem hekk jiġri. Dejjem hekk jiġri. Qegħdin ngħixu f'pajjiż fejn il-Knisja dominanti hija Knisja Kattolika Rumana li tagħmel prattikament l-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Uffiċjalment u prattikament tajt iva għalla kellimna bl-Iskrittura mqazza, ma wkoll kellimna wkoll b'xiex bit-tradizzjoni u ma jsejħula tradizzjoni mqazza. Sejħela li trid. Sejħela li trid. Kwalunkwa tagħlim li ma biex mal-Iskrittura ċertament mhux imqaddess. Nafu x'inhu s-sors tiegħu. Xitan sibu biex ibella l-gideb u jħawwat il-verità. Iħawwad l-verità. L-Apostol Pawlu wissa lill-Knisja f'Ruma u għalila nitlobkom ħuti għassulhom il-dawk
li jikkaġunaw firda u tfixkil kontrarju għat-talim li tallimtu u warbu minnhom. Smajtu kontrarju għat-talim li tallimtu. Għallax kienu qegħdin idaħlu nkiss talim anti-bibliku. Dinja nassa komuni ħafna, ikolli ngħid, bija il-Kristjan jibqa' naif, jibqa' infantili, jibqa' tarbija, ma jistax tikber. Meta fis-sistema spirituali tiegħek hemm tant tossiċi, hemm tant valenu, ma jistax tikber. Il-ġisem jikber meta nittimgħu xiex. Tali ikkel nutrittiv. Ikkel li jibnieh, li jsaħħu. Ġesu ċertament iridna nkunu bħat-tfal ġkejknin. Ma mhux fis-sens li nibelaw kollox bħal imtzazen. Iridna nkunu nies ta' disċerniment. Nies li kapaċi nisimgħu xi ħaġa u ngħidu minn fejn ġejja din? Mhux biss min qed jgħidha, għax min qed jgħidha jista' jkun ġentlom u libes pulit u akkoljenti ħafna. Tajjeb? Però minn fejn? Hija mill-iskrittura? Jekk hemm l-iskrittura fejni? Tista' turini minn fejni? U dik is-safeguard tiswa ħafna. Tiswa ħafna. Mhux għax it-tagħlim huwa attraenti u jdoq sabiħ bil-fors huwa korrett. Palma hemm tagħlim fl-iskrittura li huwa xokkanti, li huwa sorprendenti bħalmija il-predestinazzjoni. Li huwa Alla li għażel lilna minn qabel ħolqien tad-dinja għas-salvazzjoni, mhux aħna lilu. Imma kemm il-darba Kristjan li għadu infantili jismaħħa din u jxokkja ruħu. Vera? Ġifieri ma rridux nimxu skont l-emozzjonijiet tagħna, jew skont kif inqisu l-affarijiet aħna. Lura lejn ras il-għajn ad fontes. Urini minn ras il-għajn dak it-tagħlim huwa ta' bilħaq bibliku. Hemm illi knisja timbena fis-sod u tevita milli tkun maqbuda f'din il-nassa. L-awtur jgħidilna mhux blikel bil-grazzja rridu nibdew. Mhux b'dak li jidher minn barra, mhux dak li huwa fiżiku. Il-reliġjoni tad-dinja kemm jafsu fuq il-fiżiku vera? Kemm jafsu fuq il-fiżiku? Ġudajiżmu, narġa' ngħid ukoll il-Kattoliċiżmu, kemm jafsu fuq l-estern. Pereżempju, ħaġa żgħira nsemmi. Qabel tieħu sehem mill-Ewkaristija, qabel kienet titissum ġurnata. Imbagħad rawa li daqsxejn goffa din, għamluha nofstanar. Tajjeb imbagħad reġgħu miż-żminijiet jinbidlu, aħna nbidlu magħhom u għamlu għasija. Tajjeb? Għada pitada forsi terġa' tinbidel. Fuq l-estern, meta il-Bibja tgħidilna li s-salt natalla, Rumani 14 vers 17, is-salt natalla mhijiex kwistjoni ta' ikel u xorb. Imma ġustizzja, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Hija mixja spiritwali mal-Alla. Ma nix għodu nenfasizzaw l-estern, dak li jidhem minn barra, dak huwa immaterjali. Saħansitra Pawlu fil-Korintin 8 vers 8 jgħid illi l-ikel ma jressaqniex li Alla. La nkunu aħjar jekk ma niklux, laqas nkunu għar jekk niklu. L-ikel għandna bżonnu biex nibqgħu fiżikament ħajjin. Spiritwalment se nissaħħu meta aħna qegħdin nalfu li ruħna mill-kelma imqazza tiegħu, mhux mit-tank ta' żibel li se titmugħu b'xejn, però x'ħassib fih xi biċċa ħobs immuffata, vera? Xi biċċa laħam mħassra li ma tiswilek xejn. Anzi, għal kontrarju, tagħmellek id-deni. L-awtur jgħidilna rridu nkunu invigorati bil-grazzja, imqawwijin bil-grazzja, stabiliti fija. Bħalma ukoll jgħid l-Apostlu Pawlu fit-2 Timotju kapitlu 2 vers 1. Int mal-ibni tqawwa fil-grazzja li fi Kristu Ġesu. Fejn ħansibu l-grazzja? Fi Kristu Ġesu, billi jiena nżomm komunjoni miegħu. Ibqgħu fija u jiena fikom. Mi jibqa' fija u jiena fih, dan huwa li jagħmel ħafna frott.
Dan huwa Kristjan produttiv li jaf iservi u qed iservi b'motiv tajjeb. X'differenza meta aħna nibqgħu fi Kristu Ġesu. Hija kwistjoni tal-qalb fl-aħħar mill-aħħar l-aħwa. Kwistjoni tal-qalb. Meta naraw knejjes oħra huma taliema kulur huma illi qegħdin jenfasizzaw dak li jidher minn barra. Tajjeb? Ejjew ma nkunux influenzati minnhom. Rridu narfu illi fis-sempliċità, anke fis-sempliċità tal-bini li ltaqgħu fih, fis-sempliċità kollha mingħajr komplikazzjonijiet esterni mingħajr ritwal, nfittxu li nagħtu qima lill-Alla fl-ispirtu u skont il-verità. Għax dak huwa illi huwa essenzjali. L-aħħar nassa illi rrid nġibhom konxi tagħha hija n-nassa ta' namur mad-dinja, meta ninnamraw mad-dinja. Ġak bwiedilna illi min jagħmel ħabib mad-dinja awtomatikament isir għadu talla. Ma tistax tipprova tinoġob mad-dinja u fl-istess intoġob lill-Alla. Trid tażel. Il-Kristjan għażel bil-fidi tiegħu u wera bil-mamudija tiegħu illi huwa miet għad-dinja, miet għad-dnub biex iservi lill-Alla. Versa xejdilna aħna għandna artal li minnu dawk li jaqdu t-tabernaklu m'għandhomx qed jieklu. Interessanti, x'artal għandna? ċertament da mhux artal, dik mejda. Tajjeb? U ċertament mhux qed jgħid artal tal-irħam jew tal-ġebel skulturat. Il għal xi qed jgħid hekk, qed iwaqqa l-ittra kollha u qed jinnega. Għaliex? Għax ilu 12 kapitlu sħaħ l-awtur jgħidilna illi Ġesu għandu saċerdozju aqwa minn ta' Arun li kien iservi ma' artal tal-bronz fejn kienu jinqatlu annimali fiżiċi. L-artal li għandna huwa Ġesu Kristu. Dak huwa l-artal tagħna. B'lingwaġġ tat-Testament il-Qadim qiegħed jgħidilna l-artal vera tajjeb minu. Għandna artal. U dawk li jaqdu fit-tabernaklu dak li għadhom ġifier qegħdin jgħixu fid-dellijiet m'għandhomx qed jieklu. Ġesu jgħidilna illi biex iqaddes il-poplu permezz ta' demmu stess, Ġesu huwa l-artal huwa wkoll l-offerta tal-sakrifiċċju illi bih rebaħna għal-Alla u bih ukoll iqaddisna għal-Alla, jisseparana għal-Alla. Tajjeb, bata barra mill-kamp jgħidilna. Innotaw, bata barra mill-kamp. Meta kien iġġudikat minn Pilatu, qabbew is-salib, ħarġuh barra minn Ġerusalem u salbuh fuq l-olja tal-Golgota. L-awtur qed jaraw hekk azzjoni simbolika, il-fatt li Ġesu kien mor mill-barra mill-kapitali reliġjuża tal-Lut, Ġerusalem. Mor mill-barra, imkeċċ il-barra. Miċħud il-barra minna. Għaw qed jgħidilna mill-issa. Allura ħanoħorġu lejh barra mill-kamp u nġorru t-tajjir tiegħu. Bħalma Ġesu kien ikkalpestat, majjar, ivvilifikat, imsawwat. L-awtur qed jgħidilna ħanoħorġu miegħu barra mill-kamp. Kultant ħossuna komdi nibqgħu fil-kamp. Li nibqgħu nkunu aċċettati minn kulħadd, milquha minn kulħadd, nintilfu fil-folla, nħossuna komdi. Mhux ninagħżlu, l-awtur qed inagħżlu mill-bqija. Oħorġu il-barra ma' Ġesu u kunu lesti li ġorru lajb jew it-tajjir tiegħu fuq. Propjament kif għamel Mosè avolja. Mosè antiċipah lil Ġesu. Antiċipah. Aħna nħarsu lura u narfu li Ġesu attwalment diġà der u mexa fostna. Però innotaw l-azzjoni kritika ta' Mosè. Meta realizza li huwa ludi bin il-lut u allura postu ma kienx fil-palazz tal-Farun,
Kellu jagħmel deċiżjoni kritika fil-ħajja tiegħu. Ebrej 11 vers 26. Jgħidilna illi Mosè ikkonsidra lajb illi kellu jerfa' fuq innifsu. Tajjeb filli il-prinċep fil-palazz tal-farawn u filli ħajkun mormi il-barra. Pero konsidra lajb tiegħu minħabba Kristu bħala rikkezzi aqwa mit-teżori kollha tal-Eġittu għax kienet iħares lejn il-premju. Il-fidi bil-fidi Alla jippremjana. Però di l-azzjoni ta' separazzjoni trid isseħħ. Inutli nippruvaw noġbu lid-dinja nimxu mal-kurrent tagħha meta aħna imsejħin biex noħorġu l-barra mill-kamp. Nuru l-identità vera tagħna. Ta' min aħna. Di kienet il-tentazzjoni tal-Knisja matul iż-żminijiet. Aktar ma l-Knisja kibret u saħħet anke numerikament bdiet taqa' fit-tentazzjoni illi l-imperu tagħna huwa bħalissa fuq din l-art. Meta l-Bibja tgħid il-kontra. Is-saltna tagħna li għalija nappartienu għad trid tiġi fil-milja tagħha. Tirrealizzaw li qegħdin nitolbu għalija kuljum tiġi saltnatek qegħdin fiha spiritwalment, però għadha mhix mikxufa, għadha mhix rivelata fil-milja kollha tagħha. Dan jseħħ meta jirritorna Sidna Ġesu Kristu. Allora tentazzjoni għadin. Il-Knisja għandha imperu preżenti jew saltna futura. Ġara fil-Medjuevu. Għal ħafna sekli il-Knisja sostniet u saħqet illi is-salta tagħha hija waħda preżenti fuq l-art. U rrieda taħkem fuq is-slaten, fuq ir-rejiet, fuq il-pajjiżi u tagħmel u tisħet il-dak u l-ieħor kull min ma kienx sottomessa lija tajjeb fi-gwerra kontrija. Żviluppa dak li aħna llum nafu bħala il-Holy Roman Empire. Smajtu bih. Holy Roman Empire. Xi ħadd moħħu jħaqlu qal illi la kien imperu u vera ma kienx imperu. La kien qaddis u ċertament taqqas kien Ruman. Ma kienet espressjoni ta' nies li ħasbu li s-saltna ta' Kristu hija bħalissa fuq l-art. Ġesu qal kieku s-saltna tiegħi hija minn din id-dinja, id-disċipli tiegħek kienu jiġġieldu. Ma lissa s-saltna tiegħi mhix minn id-dinja. Mhix minn id-dinja. Ġesu kien lest li jgħaddi mid-batija u aħna bħalu nġorru l-għat jew fuqna appuntu għax qegħdin nistennew saltna futura. Saltna li għad trid tiġi. U allura daqs kemm Alla laqana minħabba ibnu, daqshekk joħor id-dinja tirroftana. Ma nix għalfejn nippruvaw nattiraw id-dinja bil-gimmicks tagħna, ma nix għalfejn. Aħna nemmnu dak li huma tal-mulej u għadhom mitlufa. Xi darba oħra, anke permezz tagħna iridu jisimgħu l-Vanġelu jirrispondu għalih. Għalissa dak li tlifna mid-dinja, iva u ħallasna prezz, vera? Ħallasna prezz. Però dak li tlifna mid-dinja insibu fi Kristu. Bibja tgħidilna fi Kristu hemm it-teżori kollha tal-erf u tat-tarif. Fi Kristu hemm rikkezzi insondabbli. Jiġifieri ma tistax tilħaq il-qiegħ tagħhom. Pawlu lill-Korintija jgħidilhom illi huwa bih balla l-missier li intom issa tinsabu fi Kristu Ġesu. Li minant Alla sar rina erf, ġustizzja, ġifieri ngawdu għada ġusta quddiem Alla, mill-qowej minnu maħfurin minħabba Ġesu Kristu, sar rina wkoll taqdis u sar ukoll fitwa. Min issa stess. Dak li tlifna mid-dinja huwa rikompensat infinitament fi Kristu Ġesu Sidna. Għalhekk l-awtur jikkonkludu u jgħidilna għax hawnhekk aħna m'għandniex belt li tibqa' u laqqas qed infittxuha belt fiżika. Le, hawnhekk aħna
frustieri, barranin, orba, għaddejjin minn id-dinja. Ma nix belt li tibqa. Imma għedin nfittxu belt li tibqa. Belt li tibqa. Dik hija l-belt li Alla ħejja għal-qaddisin tiegħu. Ebrej 10 vers 34 jgħidilna intom kelkom ħniena minni meta kont marbut bil-ktajjen u l-qajtu bil-ferħ is-serqa tal-ġid tagħkom għax tafu fikom infuskom li għandkom fis-sema ġid aħjar u li jibqa' ġid permanenti illi l-ħallil ma jistax jisraq, illi l-kamra ma tistax taffetwaħ, vera? Aktar tard ikompli jgħidilna illi Abraham kien qed jistenna belt li għandha s-sisien li l-bennej u li mal tagħha huwa Alla nnifsu. Mhux minna raġuni għana sejħu li Abraham. Għaliex? Għax għandna l-istess fidi tiegħu. Abraham ħares il-qudiem lejn belt li għandha s-sisien. Kien kuntent li jgħix fit-tinet għaliex kien jaf illi Alla qatt jagħmlu eredi ta' din il-belt. Vers 16 ikompli jgħidilna dawn il-nies kollha l-patriarki u oħrajn magħhom jixtiequ pajjiż aħjar minn pajjiż ta' id-dinja, pajjiż aħjar, jiġifieri wieħed tas-sema. Għalhekk Alla ma jistħix jissejjaħ Alla tagħhom għax ħejjielhom belt. Ħafna drabi x-xirka tagħna m'Alla tul l-eternità hija penġuta b'dan il-simbolizmu ta' belt. Ġerusalem tas-sema li għad tinżel mis-sema. Din rridu nżommu qudiem għajnejna il-nassa li nqabdu f'namur mad-dinja. Meta Ġesu għalkemm ħallina fiżikament fid-dinja, jgħidilna intom m'intomx tad-dinja. M'intomx tad-dinja. Hija nassa illi kuljum bħal nassa l-oħra li nirċievu tagħlim non bibliku jew anti-bibliku u nassa wkoll li nafdaw fi bnedmin bħalna. Meta aħna msejħin biex nafdaw falla l-kreatur tagħna, Alla l-feddej tagħna, dawn ma nasses reali. Ejjew nassu kontra tagħhom. Għażel il-libertà. Meta wieħed jidħol fin-nassa, minn għalih dieħel għax qed jagħmel li jritu, mbagħad in-nassa tingħalaq. Il-ġurdien forsi jinduna li qed fin-nassa, sax ma jistax jaħrab. Ħafna bnedmin imqarqin jitlu fin-nassa u qas biss jindunaw. Alla fit-tieba tiegħu qiegħed jafżana b'dawn in-nasers biex iva noqogħdu għassa tagħhom. U Alla fil-fedeltà tiegħu iva jekk aħna nikkoperaw hekk kif aħna nuru illi għandna l-biża' tiegħu Alla ċertament fil-fedeltà tiegħu jassisna minn dawn in-nasers. Amen.